Din hija t-tieni parti ta' taħdita dwar u li tina navanut fl-Amerika, dwar l-ewwel kapitlu ta' dak ir-romanz. Fl-ewwel parti ta' din it-taħdita spjegajt il-pożizzjoni li bija jgħat nanalizza dan ir-romanz, spjegajt kif dan il-romanz qed nanalizza mill-perspettiva storika u mill-perspettiva estetika. Għandu dimensjoni, u dan huwa diskors ta' Prost Friġiri, Tolver Friġiri, għandu dimensjoni storika. ġo il-fatti li dan il-romanz inkiteb minn xi ħadd partikolari, fi żmien partikolari, u f'post partikolari. U skont tradizzjoni letterarja jew kontra tradizzjoni letterarja partikolari. U minnaħa l-oħra, il-fatti li dan il-romanz dak li se jibqa' ta' fejda fih, biex nużaw espressjoni Tolver Friġiri, huwa dak li jispikka fil-mod kif Mamo juża il-lingwa. Waħda mill-iktar affarijiet interessanti li tistgħu tagħmlu biex tanalizzaw dan ir-romanz huwa li tisimgħu il-qari tiegħu. Il-Matzek irrekordjat il-qari tal-ewwel parti mill-ewwel kapitlu tar-romanz u li tina navanut fl-Amerika, il-kapitlu jismu fil-Misraħ, u hawnhekk għandna x-xena li fiha grupp ta' Maltin bla skola mir-raħal fil-kampanja qed jiddiskutu l-idea li imorru l-Amerika biex isiru sinjuri. Dak huwa t-tir tagħhom. Il-recording jisibuh fuq il-sit tal-Matzek, kemm tafsu fuq li tina navanut fl-Amerika, u hemmhekk issibu xi ħaġa interessanti li mill-ewwel iddaħħalna fil-mod kif ir-romanz huwa miktub. Mela min ħaħsib dan ir-recording għażel illi ikollok vuċi ta' persuna waħda, f'dal każ kienet ċikluna, illi qed taqra il-narrazzjoni, il-vuċi tan-narratur, dik li qed tirrakkonta il-romanz, l-istorja tar-romanz. U mbagħad għandek vuċi oħra li tagħmel il-vuċi tal-karattri, il-dialogu, il-diskors dirett tagħhom, il-konverzazzjonijiet li jkollhom bejniethom. Din hija għażla interessanti għaliex fir-romanz hemm distinzjoni bejn daw iż-żewġ vuċijiet. Mela għandek il-vuċi tan-narratur eterodiegetiku għaliex hu mhuwiex wieħed mill-karattri fir-romanz għalkemm lejn il-bidu tar-romanz jidħol f'waħda minn din ix-xeni b'mod misterjuż, b'mod mistur, b'mod mhux tas-soltu ħanajdu hekk, imma mhix fis-silta li qed se ndiskutu hawnhekk mill-ewwel kapitlu. Mela għandek il-vuċi ta' dan il-bniedem din il-vuċi li qed tirrakkuntana l-istorja, n-narratur. U hawnhekk ħajuża il-lingwa standard, il-Malti standard, il-Malti korrett biex ngħidu hekk. U mbagħad għandek il-vuċi tal-karattri tar-romanz li huma dawn ħafna minnhom niġej mir-raħal rurali, minn ġej mill-ambjent tal-bidja u tal-kampanja, illi se jitkellmu bejniethom bid-dialett, se jitajru, se jitmasħnu, se jitkellmu fil-vojt, se jgħidu affarijiet li normalment fil-letteratura ta' żmienhom ma kienux jintqalu. U allura hemmhekk peress li għandek id-dialett, peress li għandek id-diskors dirett, il-recording għażel li għamel letteralment vuċi oħra, Mark Lawrence żammit. Se jaqra dawk il-siltiet ta' konverzazzjoni bejn il-karattri. L-ewwel kapitlu jismu fil-Misraħ u jibda minnu fih bid-diskors dirett, jibda minnu fih bil-karattri li se jkunu l-protagonisti tar-romanz, dawn il-karattri simili ħafna fil-mod kif jaħsbuha, simili ħafna fil-mod kif jġibu ruhom, simili ħafna fil-mod kif jitkellmu, volja għandhom hemm differenzi bejniethom fuq livell ta' politika partiġjana, jew fil-livell ta' relazzjonijiet li għandhom mal-oħrajn, imma b'mod ġenerali dawn huma karattri simili ħafna
Fil-verità huma karattri ċatti. Diffiċli tiftakar min għal xiex, diffiċli tiftakar id-differenzi importanti bej Mikiel u Bert Warma u Zarma, per eżempju. Ħafna drabi jitkellmu b'mod li setaw faċilment, li seta faċilment kien ta' xi ħadd ieħor. Huma karattri ċatti kif jiddiskrivihom Ian Forster u din hija għażla stilistika strateġika ta' Mamo għaliex għax irid mill-ewwel jagħtina din l-impressjoni illi dawn m'għandhomx individwalità, ma żviluppawx il-karattru individwali tagħhom, ma żviluppawx l-għarfien individwali tagħhom, ma bnewx personalità individwali, ma jaqrawx, ma jinteressawx ruħhom fl-avvanzi li qed isiru fid-dinja tas seklu 20, ma jinteressawx ruħhom fl-avvanzi li qed isiru barra minn Malta, huma karattri li m'għandhomx li fihom m'hemmx żvilupp individwali. U dan ir-romanz jittrażmettih billi jagħmilhom kollha kważi kważi jitkellmu l-istess. Naturalment hemm xi differenzi żgħar bejn karattru ieħor, imma mhumiex differenzi importanti. U ħafna drabi niftakruhom bħala massa waħda ta' nies mingħajr individwalità ħanajdu hekk. Din jinsisti fuq wkoll billi fl-ewwel interventi ma jgħidilniex min huma l-karattri. Fil-fatt jgħidilna aktar tard min huma l-karattri. Daw jitkellmu u jisu aħna għaddejjin meħdejhom ma nafux min huma qed nisimgħuhom jitkellmu imma ma nafux eżatt x'inhi l-istorja personali ta' kull wieħed u waħda minnhom. Naturalment hemm ukoll fl-ewwel intervent tagħhom kif qed taraw hawnhekk. Hemm ukoll mill-ewwel il-karatteristiċi li se nsibu fil-bqija ta' romanz. Mela dawn huma nies illi l-istess ħaġa jgħiduha darbtejn tlieta erba' darbiet. Għaliex jirrepetu? Jirrepetu għaliex jiridu jimlew id-diskors tagħhom bir-ripetizzjoni, bl-istess idea. Anki għaliex huma ossessjonati b'ċerti ideat. F'dal każ għandek il xi ħadd illi ma rridx imur l-Amerika biex jara d-dinja, biex ma nafx jiltaqa' forsi ma' xi qraba, biex jitgħallem affarijiet ġodda. Le, irid imur l-Amerika biex isir sinjur u mhux biex isir sinjur u jirnexxi fl-Amerika, imma biex jiġi lura. Allura nistanew insiru nies naqduhom nimlew il-borsa. 4 frażijiet, 4 verbi biex essenzjalment ifissru l-istess ħaġa, isiru sinjuri. U mbagħad jiġu lura Malta. Fil-romanz se jiġu lura Malta ma f'ċirkostanzi ferm differenti minn dak li qed jimmaġinaw hawnhekk f'din l-ewwel xena. Hemm ċerta preżunzjoni wkoll, hemm ċerti miti f'moħħhom, mhumiex m'għandhomx saqajhom mal-art f'din is-sitwazzjoni, ma jirrealizzawx illi d-dinja temm barra, pereżempju d-dinja tal-Amerika hija ferm ikbar, ferm iżjed komplikata minn dik tar-raħal ċkejken tagħhom. U dan se naraw fil-fatt li meta jmorru l-Amerika, meta jmorru New York, jibqgħu jġibu ruħhom bħalli kieku kważi kważi għadhom fir-raħal tagħhom f'Malta. Il-kelma li ħafna drabi nużaw biex nispjegaw din l-attitudni hija l-provinċjaliżmu, jibqgħu jaħsbuha u jġibu ruħhom bħalli kieku għadhom Malta. Minkejja li qegħdin New York, li f'moħħ Mamo hija belt avvanzata, belt avventuruża, belt li tirrappreżenta l-modernità, l-avvanzi teknoloġiċi, xjentifiċi, l-infrastruttura ta' belt sħiħa bit-trasport, b'dak kollu li tistenna f'metropoli importanti u l-bqija. Imma dawn in-nies immorru l-Amerika bil-ġisem imma mhux bil-moħħ. Jibqgħu bħalli kieku Malta.
Hemm ukoll esaġerazzjoni, m'hemmx biss il-prożunzjoni, imma hemm ukoll esaġerazzjoni, u din l-esaġerazzjoni tidher fil-lingwaġġ tagħhom. U wara dak l-ewwel intervent għawet mill-karattri, imbagħad għandna mill-ewwel il-kumment tan-narratur. U anki hawn din hija wkoll dan huwa wkoll ritratt tajjeb ta' dak li se jiġri fir-romanz. L-intervent tal-karattri u mbagħad il-kummentarju, il-ġudizzji, l-analiżi tan-narratur li huwa dak li qed josserva bħalli kieku mit-tieqa tal-ewwel solari taħares l-isfel lejn dak li qed jiġri fit-triq, qed jisma' jiddokumenta u mbagħad jikkummenta ara daw speċi. Imma hemm elementi ieħor illi n-narratur huwa wkoll il-gwida tagħna, dak li se jispjegana dak li aħna ma nistgħux naraw meta jitkellmu il-karattri. Il-karattri jitkellmu mela jittrażmettu il-ħsibijiet tagħhom u l-imġiba tagħhom bil-kliem. Imma l-imġiba tagħhom narawha wkoll fil-ġesti tagħhom, fil-mod kif iġibu ruhom. U peress li aħna ma nistgħux narawhom, nistgħu biss nisimgħu il-kliem tagħhom biex ngħidu hekk. In-narratur jagħmilha ta' gwida tagħna, dak li minn ġo dik it-tieqa fl-ewwel solar li qed ħares l-isfel daw il-karattri fit-triq. Jgħidilna mela dak li qed jagħmel issa bħalissa mhux ħlief idawwar wiċċu bla doċċu xejjer idejh. Jagħtina idea allura ta' x'qed jagħmlu bil-ġisem. Għaliex il-ġisem jitkellem daqskemm jitkellmu daqskemm jitkellem il-ħalq, daqskemm jitkellem l-sin, daqskemm jitkellem il-kliem. Sewwa? U hemm element kbir ta' teatralità fl-imġiba tagħhom. Dawn il-kummenti hawnhekk dal-kumment tan-narratur huwa qisu d-didaskalija li jkollok fid-dram. Meta tkun qed taqra dram għandek il-kliem qed jgħidu l-karattri, imma għandek ukoll l-ispjegazzjoni min-naħa ta' min qed jikteb id-dram ta' x'qed jiġri fuq il-palk, jew suppost jiġri fuq il-palk, x'inhuma l-ġesti, x'inhuma l-azzjonijiet tal-karattri. U f'dan il-każ qisu qed jgħidilna x'qed jiġri fuq il-palk li qed jiddeskrivi. U dil-kelma l-palk hija importanti għaliex ir-romanz huwa teatrali ħafna. Kważi nistgħu naraw bħala sensiela ta' teatrini, sensiela ta' xeni jew xenetti irreċitati fuq il-palk. Anke għaliex dawn huma karattri li huma konxi ħafna tal-performattività tagħhom, tal-fatt li qed jirreċtaw quddiem ħadd ieħor li qed iġibu ruhom b'tali mod li jridu juru ċerti karatteristiċi, jridu juru l-arja tagħhom, jridu juru l-konfidenza tagħhom, jridu juru l-għarfien tagħhom, jridu juru d-determinazzjoni tagħhom, eċetera, eċetera. Allura kontinwament jirreċtaw, kontinwament juru lil ħadd ieħor anki permezz tal-mod kif iġibu ruhom, tal-mod kif iċaqalqu idejhom, tal-mod kif iċaqalqu dirajhom, rashom u l-bqija, dak li jridu waslu l-udjenza tagħhom. L-udjenza immedjata tagħhom huma n-nies li qed ikellmu. Il-vuċi narrattiva se tiddomina f'dan ir-romanz. Nistgħu ngħidu li l-vuċi narrattiva se tkun il-protagonista vera tar-romanz. Għaliex hija vuċi li għandha individwalità ċara, li għandha twemmin ċar, karatteristiċi ċari, ideat ċari dwar x'għandha tkun il-Malta, kif għandha tkun il-Malta ideali, kif għandha toħroġ mill-arretratezza tagħha. Minn żmien in-nanniet għal żmien iż-żgħażagħ u l-futur. Araw kif il-narratur jirreferi għal karattri bħala dak u ieħor u hawnhekk jibqa' ma jgħidilniex x'issimhom il-karattri. Innutaw ukoll użu tad-djalett. Mela, id-djalett huwa importanti fir-romanz għaliex
għandu mill-inqas żewġ funzjonijiet. Mela għandu l-funzjoni ta' teatralità, għandu l-funzjoni li jirrappreżenta kultura popolari, il-mod kif jitkellmu in-nies. Ma mu jinsisti f'dan il-kapitlu stess illi fl-ewwel kapitlu ta' romanz illi u bħala kitib ma jistax ma jirrakkontax il-veru. Issa, in-nies kif jitkellmu? Hekk jitkellmu n-nies, mela hekk se jikteb id-diskors tagħhom kif jitkellmu n-nies bid-dialett. Id-dialett jirrappreżenta in-nuqqas ta' skola tagħhom, in-nuqqas ta' żvilupp fil-ħsieb tagħhom, in-nuqqas ta' żvilupp fil-lingwa tagħhom. U f'dan is-sens allura huwa sinjal tal-arretratezza tagħhom, tal-provinċjaliżmu tagħhom. Mill-banda l-oħra, il-fatt biss il-romanz huwa mimli bid-dialett li joħloq Mamo, huwa sinjal li Mamo huwa interessat f'dat dialett. Għax kieku ried sempliċement jagħti eżempju bih so, jiġifieri jippreżentah u jmaqdru u mbagħad jieqaf, kieku ma kienx jimla r-romanz bih mill-bidu sal-aħħar, kieku ma kienx jibdaw jispiċċa ir-romanz bih. U dan qed ngħidu għaliex huwa ċar li waqt li għal Mamo id-dialett huwa sinjal ta' soċjetà, ta' komunità, ta' nies li ma żviluppawx, li mhumiex emanċipati, li baqgħu lura. Huwa wkoll karatteristika interessanti. Mamo u n-narratur tiegħu huma etnografi. Mamo huwa etnografu, dak li qiegħed fil-komunità fost in-nies joħroġ magħhom, jitkellem magħhom, jismagħhom biex jiddokumenta il-ħajja tagħhom ta' kuljum, id-drawiet tagħhom, l-interessi tagħhom, il-lingwa tagħhom. U il-dialett jistudjah, tant jistudjah illi iktar tard fil-romanz, fl-iktar footnote twila li għandu fil-romanz, naturalment ħaġa straordinarja, li romanz fl-1930, 31 f'Malta, jużalek il-footnotes fil-romanz tiegħu. Naturalment dan huwa sinjali ieħor ta' kemm huwa avvanzat, ta' kemm huwa kważi postmodernista fl-istil tiegħu għax kontinwament jirrifletti fuq il-lingwa li qed jużaw stess. Imma din l-analiżi ta' dialett jagħmilha f'dil footnote twila li fiha jispjega t-tipi differenti skontu ta' dialetti li jeżistu f'Malta. U hemmhekk għandek l-etnografu qed jitkellem, l-antropologu li qed janalizza il-lingwa fil-post, is-soċjolingwista jekk irridu. Jiġifieri dak li minn banda qed imaqdar id-dialett u minn banda l-oħra jissaħħar bid-dialett, jissaħħar bid-differenzi li jeżistu fil-lingwaġġi tan-nies minn bnadi differenti ta' Malta u Għawdex. Ġifieri minn banda qiegħed immaqdar il-kultura Maltija, il-kultura popolari Maltija, mill-banda l-oħra qiegħed jissaħħar biha u juri l-interess biex ngħidlek xjentifiku fiha illi normalment issib fl-istudjużi. Ħaġa oħra interessanti li Mamo iġi pruħu ta' dak li qed jiddokumenta ta' etnografu ta' komunità ħanajtek partikolari. Meta u fil-fatt huwa parti minn dik il-komunità u stess u trabba f'dit tip ta' komunità u trabba f'dit tip ta' kultura popolari, però m'hemmx dubju li kemm minħabba l-fatt li huwa għamel 9 snin li Xandra jaħdem mal-Ingliżi bħala emigrant sas-sajf tal-1921 wara l-mewt ta' traġika tal-mistħija ta' Manuel de Mek. U kemm bħala bniedem li kien jaf ċertu skola u dejjem kellu din il-kilba kbira biex jitgħallem. U ħafna drabi jgħallem lilu nnifsu. Jara lilu nnifsu allura wkoll. Minn banda bħala wieħed minnhom, wieħed minn uliet in-nana. Mill-banda l-oħra bħala l-fuq minnhom. U primarjament
jara lilu nifsu f'dar romanz bħala il-fuq minnhom superjuri. U għalhekk hu il-narratur ta' Mamo jitkellem bil-standard, bil-Malti standard, għax dak huwa l-Malti pulit biex ngħidu hekk fil-virgoletti. Dak huwa l-Malti korrett biex ngħidu hekk. Issa aħna nafu fil-verità li d-dialett huwa varjanti, huwa varjetà tal-Malti. Ġifieri il-varjetà tal-Malti standard hija l-Malti ta' madwar il-Port il-Kbir, storikament. U il-Malti li mawweċ mu mawweċ huwa sempliċement tipi ieħor ta' Malti. Imma fil-mod kif il-karattri anonimi f'din l-ewwel xena, f'daw l-ewwel versi ikkissru l-isem Amerika jew l-Amerika, diġà naraw il-fatt li huma m'għandhom skola. U Mamo jrid jinsisti fuq il-fatt li huma laqas jitkellmu ma jafu, almenu dik hija l-impressjoni li jrid jagħti ir-romanz ta' dawn in-nies illi jridu jmorru l-Amerika u lanqas jafu, lanqas kapaċi jgħidu il-kelma Amerika. Fl-istess intervent dal-karattru jgħid l-Amerika mhux biss ħażin, imma jgħidha b'żewġ modi differenti, l-ewwel l-Emilki u mbagħad l-Emilka. Jiġifieri hawnhekk għandna mill-ewwel dan ir-ritratt negattiv ħafna tal-ħiliet intellettwali u kulturali ta' dawn il-karattri. U tkompli din l-idea fit-tieni karattru li qed jitkellmu illi l-Amerika se jmorru biss biex sempliċement jagħmlu flus. U li biex jagħmlu flus mhux se jbagħtu. Ġifieri dik l-iktar ħaġa importanti għalihom li se jagħmlu l-flus u li biex jagħmlu l-flus mhux se jbagħtu. Ovvjament dawn huma żewġ ideat profondament żbaljati. Imma huma jemmnu bħalma kienu jemmnu ħafna fil-fatt emigranti u mhux biss dawk Maltin. Meta qabel ma kienu jmorru, qabel ma kienu jitilqu lejn l-Amerika, qabel ma kienu jaslu l-Amerika, għax minn għalihom se jaslu l-Amerika u kif jgħidu ħafna kittieba ta' letteraturi differenti minn għalihom se jibdew jiġbru d-dollari mill-art, il-flus mill-art. Imma fil-verità din kienet illużjoni kbira li minkejja l-kontatti li kien hemm bejn il-Maltin ta' Malta u l-Maltin li kienu bisifru jemigraw xorta baqgħu jeżistu daw l-ideat. Innutaw ukoll il-gost li jieħu l-awtur li jiddokumenta ċerti frażijiet, ċerti idjomi, ċerti espressjonijiet partikolari, per eżempju bil-ħaswej, ġifieri mill-laqwa. Sewwa, dawn huma kollha espressjonijiet u kelmiet li fl-aħħar tal-edizzjoni tal-2013 ta' dan ir-romanz, ir-raba edizzjoni ta' dan ir-romanz aħna spjegajnihom fil-glossarju tar-romanz. Innutaw ukoll illi id-dinja li minna jieħdu l-espressjonijiet tagħhom hija dejjem dik id-dinja tar-raħal rurali, tal-kampanja, tar-raba. U Mamo qed jieħu gost jiktibhom dawn. Mamo kellu interess kbir fil-bidja u kiteb numru ta' artikli f'rivista li kienet toħroġ bej żewġ gwerer dinjin li kien jisimha il-Bidwi. Kellu interess partikolari u mhux biss etnografiku, mhux biss ta' l-osservatur ħanajtek imparzjali, mhux involut fil-bidja, kien interessat anki li proponi metodi li itejbu il-prattika tal-bidja għal-bdiewa. U dan il-gost bil-bidja, dan l-interess ġenwin fil-bidja jinħass anki meta qed jiżżuffjetta bil-karattri li kontinwament jużaw l-espressjonijiet meħuda mid-dinja tal-bidja
u mill-ħajja tal-kampanja. Innutaw kontinwament il-ripetizzjoni, ġifieri ħaġa tintqal u terġa' tintqal. Narġa' nixtri u nixtri sakemm ma jkunx hawn bħoli fir-raħal killu. L-idea provinċjali ħafna, l-idea immatura ħafna ta' daw il-karattri li jridu jkunu speċjali. Meta ir-romanz kontinwament ifakkarna li huma speċjali xejn, din l-ironija profonda fir-romanz bejn karattri li jridu jkunu differenti mill-oħrajn, imma li fil-fatt huma bħal l-oħrajn. U dak li jista' jagħżilhom minn ħadd ieħor l-iskola, l-edukazzjoni, ituhom bis-sieq. Jmorru l-Amerika, jistgħu jitalmu, jistgħu jsiru speċjali, jistgħu jsiru differenti mill-Malti l-oħrajn u jaħslu li jibqgħu assolutament l-istess. Per eżempju, din il-lista ta' ikel komuni tal-poplu, jinħass li fija hemm ċertu gost min-naħa tan-narratur. In-narratur qed jieħu gost jiddokumenta daw it-tipi partikolari ta' ikel tan-nies komuni. U il-gost jinsab fil-fatt li huwa qed jiddokumenta l-kultura popolari illi fi żmienu ħadd ma kien interessat fiha. Jiġifieri forsi l-ispeċjalisti ftit li xejn kienu nies bħal professur John Borch li kien interessat fir-raba u kien jitkellem dwar il-bidja u dwar is-siġar u l-frott u l-bqija, imma mhux dwar ħajja tan-nies. Mamo jagħmel dak li ħadd ieħor ma kienx qed jagħmel. ċej jiddokumenta l-ħajja tan-nies komuni. Innutaw il-karatteri li jobsqu. Kontinwament fir-romanz għandek daw il-karatteri li jobsqu għaliex xiex Mamo jemmen li jrid jiddokumenta il-veru, li jrid jikteb il-verità. Nistgħu ma niktbux il-veru jgħid jistaqsi b'mod retoriku f'dan romanz, fl-ewwel kapitlu ta' dan romanz stess. Innutaw ukoll illi f'ħafna mir-romanz, matul ir-romanz irid ngħid, hemm ħafna kummenti fil-parentesi. X'inhu ma l-kummenti fil-parentesi? Pereżempju hawnhekk hawn u mal-kelma parentesi, espressjon Maltija baxxa, b'suq, eċċetera. X'inhu ma dawn il-kummenti fil-parentesi? Huma riflessjonijiet tal-awtur fuq il-mod kif qed jikteb hu stess. L-użu tiegħu tal-kliem li qed juża. ċe, il-romanzier qed jikkummenta, il-narratur tiegħu qed jikkummenta fuq il-lingwa li qed juża. U din hija xhieda tal-autokuxjenza tiegħu, tal-fatt li hu konxju mill-lingwa li qed juża. U kultant juża l-parentesi biex jispjega kelma li qed juża, kultant biex jikkummenta fuq kelma li qed juża, kultant biex jistaqsi jekk kważi l-qarrejja jekk dak li l-narratarji jekk dak li qed jgħid huwiex korrett għax għandu dubju ġieli jagħmellek mistoqsija fil-parentesi. Ħaġa oħra li ta' min ngħidu kelma fuqha hija li hemmhekk dik mhix żball. Mamo kiteb fil-verżjoni oriġinali ta' dan romanz espressjon Maltija. Għaliex? Għax fir-romanz tiegħu jażel illi kelmiet bħal daw iqishom bħala is-singular u il-kelma bil-i fl-aħħar iqisha bħala l-plural. Mela espressjon singular, espressjoni plural. Intelligent singular, intelligenti plural. Tagħmel sens din? Għalih tagħmel sens. U tagħmel sens għaliex fil-Malti wieħed mill-iktar plurali komuni, jekk mhux l-iktar wieħed komuni, huwa il-plural bil-littra i, bil-vokali i fl-aħħar. Karta, karti u l-bqija. Għaldaqstant, u jimxi fuq dak il-modell u jgħid espressjoni. F'da sens, loġika. Imma ukoll il-fatt li bħalma u jikteb ismu mod mhux tas-soltu,
Juan bil-ġej, le għala Spanjola, kważi fakrek f'Cervantes, l-awtur model tiegħu. Ekku kol jażel li ċerti kelmiet jiktibhom kif jidirlu jew jaqadhom flimkien, jew jikkrehom u l-bqija. Li żgur huwa li meta taqra paragrafu ta' Mamo, fl-ebda moment ma tiftakar f'xi awtur ieħor. Dejjem tgħid din hija vuċi awtentika, din hija vuċi differenti ħafna minn tal-oħrajn, din hija vuċi partikolari, speċjali li tispikka. U jien qabeż it-tielet u jien wara li nagħmel killex bħalma qed int inġib is-sensja narma xkubetta għal fuq sfalti u noqgħod indur għal borok u s-summint bħal damajju tal-ħomru dak li għaqla snin. Mela, innu ta' ftit. Arġajna għandna it-tielet karattru issa, illi arġajna bla isem ma nafux minnu, imma illi għandu l-istess aspirazzjonijiet. Se jmur l-Amerika għalfej. Biex jiġu lura Malta, sinjur. Biex jiġu lura Malta jitkessaħ bil-ġid il-rnexxielu jagħmel, imma fl-aħħar mill-aħħar biex ikun reżgħir f'Malta u mhux biex ikun emigrant li rnexxa l-Amerika. Dak l-ewwel punt. It-tieni punt. Il-fqar illi għalkemm ħafna drabi iqisu ruħhom bħala sfruttati mis-sinjuri, jew almenu ċertament iħossuhom inferjuri għas-sinjuri, irridu jsiru bħalhom. Minflok jgħidu isma' hemm bżonn li kulħadd ikun l-istess. Kieku din l-idea soċjalista li kulħadd ikun indaqs. Le, hu mhux indaqs irid ikun, u jrid ikun ola minn ħadd ieħor. Bħal karattri, bħal personaġġi li huma ola minnu, li għandhom iktar saħħa minnhom, li għandhom iktar privileġġi, iktar mezzi finanzjari minnu. Irid isir bħal dentist Pascal De Maio tal-Ħamru. It-tieni ħaġa rrid ngħid fuq dis-slide. Għaliex fuq dil-parti, għaliex fil-romanzi kwit isemmi il-Ħamru? Għax dik kienet id-dinja tiegħu. Mamo twilet u trabba il-ħalluqa. Ma mbagħad mar disa' snin li Xandra, l-Eġittu, meta ġie lura stabbilixxa ruħu eventwalment fl-inħawi ta' bej il-Marsa u l-Ħamru kriot. Il-Marsa traqat Soppardi, imma mbagħad kellu ħanut tal-kodba u affarijiet oħrajn il-Ħamru, u dik kienet id-dinja tiegħu, id-dinja tal-Ħamru. Id-dinja qrib tas-strada rjali il-Ħamru. U karattru bħal Pascal De Maio kien ikun jafu għax kien minn dawk l-inħawi. Issa, x'għamel Anton Kassar? Anton Kassar nies bħal Pascal De Maio jiftakarhom għax fi żmienhom. Anki għaliex hu kien mill-Marsa u d-dinja tal-Marsa u tal-Ħamru kien jafa sewwa. U allura nafu li hawnhekk id-dentist li qed jirreferi għalih li jsejjaħlu dak li jaqla snin, probabbilment għax Mamo qatt ma jrid juża il-kelma li tkun qed tistenna. Int tkun qed tistenna dentist u minflok jgħidlek dal-karattru jgħidlek f'dal-każ dak li jaqla snin. Imma jitkellem fuq Damajja tal-Ħamrun ukoll għaliex kien minn familja magħrufa ta' dentisti, ma kien qrib probabbilment taċ-ċirku ta' Mamo għaliex kien attiv ħafna fil-Partit tal-Ħaddiema, flimkien ma' Carmelo Zammit u Giuse Orlando, fis-snin meta Ġwan Mamo kiteb ir-rumanz tiegħu hemmhekk kien waħda għaliex Anton Kassar kitibha hekk. Jiġifieri dan mhuwiex dentist kwalunkwe, dan huwa dentist illi huwa qrib speċi tad-dinja ta' Mamo, taċ-ċirku li miegħu, taċ-ċirku ta' nies li miegħu magħhom kien jagħmilha Mamo. Mamo ma kienx membru tal-Partit tal-Ħaddiema, tal-Partit Laburista, ma nixjie li qatt kien membru. Jingħad li kien membru tax-xirka tal-Indawlin sakemm eventwalment insomma
ġi persegwitat. Manuel de Mecco spiċċa kif spiċċa Lixandra. Però kien qrib tan-nies tal-partit tal-ħaddiema, fosthom Giuseppe Orlando li kien involut fil-gazzetta l-Kotra, li kien kellu pożizzjoni importanti fil-partit tal-ħaddiema u l-bqija. Ħaġa oħra li tinsemmija dik il-kelma essenzja. Meta nitkellmu fuq id-dimensjoni storika ta' xogħol letterarju, qed nitkellmu wkoll fuq id-dimensjoni storika tal-lingwa. Issa jekk tuħu l-kelma sensja, ara kieku llum għalija l-kelma sensja tfisser xi ħadd li jitkeċċa minn fuq xogħol jew li ma jibqax jaħdem fil-post li jkun qed jaħdem fih. Jew l-iktar il-permess. Jekk tħarsu lejn id-dizzjonarju ta' Erin Seraċinoglot ESI hemmhekk tirreferi għal Erin Seraċinoglot u d-dizzjonarju tiegħu l-Miklem Malti. L-użu il-kelma sensja għandha tifsira li qed jagħtiha Mamo ċarissima, is-sensja tal-kaċċa, permess lil kaċċatur biex iżomm għandu u jinqeda biex kubetta kontra t-tajr. Mbagħad hemm sensi oħrajn, imma l-ewwel sens li jagħti Seraċinoglot fil-Miklem Malti huwa dak. Għalija ma kienx ikun l-ewwel sens, imma jien qed naqra ir-romanz fl-2024, mhux fl-1930 jew 31 meta kienu qed joħorġu il-faxxikli ta' dan ir-romanz. Għalhekk il-qabża storika le irridu nagħmluha wkoll fejn tidħol il-lingwa kultant. Mela l-ewwel karattru li jitkellem fil-fatt kien Bertu Fenek, illi matul ir-romanz il-narratur kontinuament fakkarna li l-qam tiegħu huwa arma u żarma. L-ironija li hemm f'dak it-titlu hija ċara. Bażikament dan huwa bniedem illi qatt ma jista' jimxi l-qudiem. Lura u l-qudiem, lura u l-qudiem, jarma u jżarma, jarma u jżarma. Dak huwa naħseb is-sens li joħroġ minn dan il-karattru matul ir-romanz. Naturalment hu kien jemmen li kien kellu kapaċitajiet ħiliet li jarma u jżarma l-affarijiet, imma is-sens li nieħdu aħna meta nisimgħu jitkellem, meta naraw kif iġib ruħu, huwa dan li dal-bniedem qed jaqgħad fil-vojt. U sakemm qal il-ftit kliem li sħabu beżżaq xi 10 minn bejn żnienu, żlik u ħalf u da ġiżumarija minn dak il-waħxi ta' bona. Ġibet xi daqsxejn djar semma li biħsibu jixtri bi flus l-Amerika. Okej, il-waħx id-dali ġibet. Ma hemmhekk markajt il-kelma bona għax bona kien l-isem ta' belt fl-Alġerija fejn kien hemm eluf ta' Maltin. Fosthom fejn kien hemm sa qabel l-ewwel gwerra dinjija Laurent Ropa, l-awtur Franco Malti kif kien jiddeskrivi lilu nnifsu, Franċiż Malti, illi kiteb 3 romanzi mill-Franċiż, imma dejjem speċjalment fis-snin 30 ippreżenta ruħu bħala Franċiż Malti jew Franċiż ta' nisel Malti jew Malti ta' Franza. U rrakkonta il-ħajja tal-familja tiegħu ftit jowis permezz ta' romanzi fittizji imma bbażati fuq l-esperjenza tal-familja tiegħu bil-Franċiż fis-snin 30. Skont ir-romanz u jgħidha kemm il-darba il-Maltin ta' bona kienu magħrufin għad-da. U dan huwa kumment naturalment dispreġġattiv fuq il-Maltin ta' bona, imma kumment li jurik il-konnessjoni li kellu Mamo mal-immigrazzjoni u mal-immigranti Maltin u mal-kultura popolari wkoll. Fl-istess ħin imbagħad għandek daw ir-referenzi u hemm numru minnhom fir-romanz għal espressjonijiet Franċiżi qed ngħid,
għall-espressjoni latini. Din l-espressjoni ta' Juvenal, tal-kittib Ruman Juvenal, illi ma niżiltix hawnhekk imma illi meta jkollok moħħ f'saħħtu, jkollok ġisem f'saħħtu. Hawnhekk il-narratur li kontinwament ifakkarna f'mamu innifsu, fil-kittib innifsu, ma il-narratur maħluq mill-kittib biex jirrakkontalu l-istorja li jrid jirrakkonta. Ifakkarna li ju għandu ċerta edukazzjoni, li ju għandu ċerta għarfien, li jaf anki lingwi oħrajn, fostom li jaf il-Latin. U hawnhekk matul il-romanz ma nix biss espressjonijiet Maltin, ma nix biss proverbi u il-Maltin li huma xieda tal-erf li jkun ġabar il-poplu, li tkun ġabret il-kotra, l-komunità. Imma dik ukoll l-awtorità ta' kittieba Romani l-espressjonijiet tagħhom, l-istqarrijiet tagħhom baqgħu ħajjin għal sekli sħaħ. U allura jagħtu ċertu pis, ċerta awtorità lill-vuċi tan-narratur ta' Mamo. Is-sintassi rajni jasu fl-ewwel parti ta' din it-taħdita, is-sintassi partikolari idiosinkratika ħafna ta' Mamo rajni fil-volantin, fil-messaġġ pubbliċitarju tiegħu dwar il-romanz, imma naraw wkoll matul ir-romanz kollu. Pratikament ħafna mid-diskors tan-narratur jirrifletti il-mod mhux tas-soltu ta' kif in-narratur jibni sentenza tiegħu, jibni d-diskors tiegħu, il-mod kif iqassam il-kliem fis-sentenza. Dan Bertu allura kien wieħed mill-eluf ta' driwex raħlin li għandna fil-gżira, injorant ta' moħħu bieqja, mibli materjal ta' moħħ il-wiża, fanatku mranġat bħal bosta li jidrilhom li mhumiex. Wieħed minn dawk li jiġbru l-akar tal-pipa u jitfa'u mada, jomħtu mal-komma u ma jafux ħlif jirrakkontaw is-sena kollha kemm twila ta' meta ra l-fatat b'wiċċu mgermet, xufteħ ħomod birsinu jlebleb barra, għajneħ iżebġu b'ċinetta ħamra ra f'rasu, qed fit-tieqa jelaq wiċċ il-borma. Is-sentenza donna tibda x'imkien u tispiċċa x'imkien ieħor, bl-assoċjazzjoni mentali, bil-bixbijat li waħda tfakkar fl-oħra. U allura tibda minn hawn u tispiċċa x'imkien ieħor bħal-logħba tat-telefon. Sa ċertu punt. Għaliex Mamo jħalli l-narratur tiegħu jiġri bil-ħsibijiet. Imma ħaġa oħra li tispikka mhix biss il-mod mhux tas-soltu ta' kif jibni s-sentenzi tiegħu, ċe s-sintassi tiegħu ġewwa sewwa, imma anki il-lingwaġġ figurattiv tiegħu, injorant ta' moħħu bieqja jgħidilna. U eluf ta' driwex, kelma partikolari dil-kelma driwex, fil-glossarju li ħafna minnu imbena bil-ħila ta' Professor Manuel Mifsutu ta' Dr. Olvin Vella, badna ftit din il-kelma driwex. Oriġinarjament driwex hija plural ta' derwix, patri musulman li jieħu il-voti tal-faqar u l-aks. Forse, id-derwix, le derwix. Derwixa hija mara mħawda li malajr titlef ġieħa waqt li mderwex tfisser mentalment instabbli. Driwex jidher li hija kreazzjoni ta' Mamo mibnija fuq daw it-tifsiriet, fuq daw il-konnotazzjonijiet illi jagħtuna d-dizzjonarji. U allura id-driwex raħlin, il-kelma stramba driwex għalina ċertament stramba, forsi ma kienx stramba fi żmien Mamo, ma għalina hija kelma mhux tas-soltu, nissuspetta li ma kienx kelma tas-soltu dak iż-żmien ukoll. Iġġenna nirriflettu
fuq il-karatteristiċi imħawda ta' dawn ir-raħlin kif jippreżentuhom Mamo. Issa bil-mod il-mod qed jintroduċina kull wieħed mill-karattri. Mela l-ewwel wieħed li tkellem fil-bidunet fl-ewwel vers, fl-ewwel versi, fl-ewwel sentenzi tal-romanz kien Bertu Arma u Zarma, tieni wieħed kien Girgor. U hawnhekk arġajna l-etnografu, il-gwida, dak li bħalik kieku se jurina il-pittura li għandna qudiemna u jispjega ħina dik il-pittura. F'dal każ minflok pittura għandu karattru qudiemu u se jispjega ħonna dal-karattru, araw imsawwar. Mela hawnhekk kitina id-dimensjoni tal-vista, tal-ħars, sewwa. Araw imsawwar. Ma ngħidu xejn, moħħu wkoll dajjef, araw l-espressjoni figurattiva kemm sabiħa, dajjef mill-pruwa, minn qudiemnet. Sewwa mill-pruwa, l-pruwa tal-vapur, moħħu wkoll dajjef mill-pruwa. Surtu ftit matnazz fuq sajjar, ħaddejh infaqqejn, imnieħru l-anġasa, karikatura da jisek għandek karikatura ta' karattru tal-Friġġerada f'xi gazzetta. U wiċċu għamħiet il-lawn. Is-sabiħa li mindu ġiet l-awtonomija f'Malta dan beda jxitt ta' kultant il-ġlek u żarbun. Għax waħda mill-affarijiet li għamel Mamu matul dan ir-romanz kollu ili jitkellem fuq il-politika ta' żmienu, fuq il-politika anki partiġjana ta' żmienu. X'inhi l-awtonomija? Il-gazzetti ta' dak iż-żmien kienu jirreferu għal dak li ħafna drabi llum insejħulu il-gvern responsabbli, ċe l-ewwel gvern Malti li ġie elett bil-Kostituzzjoni tal-1921, l-ewwel Prim Ministru Malti kien Joseph Howard. Ħafna drabi gazzetti ta' dak iż-żmien kienu jsejħu l-awtonomija. L-ewwel gvern Malti fil-fatt kien riżultat, kien frott ta' din il-Kostituzzjoni tal-1921 li ta' ċerta awtonomija lil Maltin biex immexxu l-affarijiet interni, insomma. U għalhekk ħafna drabi jirreferu għall-awtonomija bla kbira. Mamu jieħu pożizzjoni kritika ħafna quddiem il-politiċi Maltin, jikkritikuhom bl-aħrax. Ħlif li Strickland u li Laburisti. Mamu kien essenzjalment Stricklandjan, kien pro-Ingliż, kien Stricklandjan, kien poeżija li fiha jfaħħar bil-kbir li Strickland, avolja ma jsemmehx bismu. Imma mbagħad kiteb ukoll artiklu, l-artikli kollha ġabrithom fil-test tal-masters tagħha Ġesewka Mikallef, jikteb ukoll artiklu li fih ifaħħar lil Strickland bismu. Mamu għandu rispett kbir, għandu qima lej Strickland u ċerti politiċi, speċjalment dawk jew fil-Partit Kostituzzjonali ta' Strickland jew fil-Labor, imma mhux lej politiċi kollha, b'mod ġenerali l-politiċi m'għandux grazzja magħhom, jarhom nies li jaraw biss l-interessi tagħhom. U dak il-kumment li għamilt fil-bidu dwar il-fatt li dawn huma karattri li huma karattri ċatti, hawnhekk jgħidaw stess in-narratur, kollha kważi ta' drab wieħed, kif kullhom ngħidu pezza waħda, kollha l-istess, drab wieħed, biċċiet mill-istess drab. Għadhom kemm ħerġin mill-quddiesa tal-aħħar tal-10. U hemmhekk jagħmel mistoqsija, l-mistoqsija li semmejt li antiċipajt li se naraw qabel. Sa x'jagħmel biha din il-mistoqsija? Għalfejn għandu bżonn jagħmel is-sinjal tal-mistoqsija hemmhekk. Issa aħna speċi tagħmlilna differenza jekk kienitx il-quddiesa tal-10 jew tad-9, speċi mhux ħanimxu ma dak li għajdilna hu. Speċi aħna l-uniku fonti ta' informazzjoni, l-uniku sors ta' informazzjoni għalina huwa n-narratur, mela ikonna nemmnu dak li għajdilna, sakemm ma jġennix naħsbu, ma jtinix nifmu li mhux ta' minna f'dawh li huwa naffidabli, ma allura għalfejn tagħmel il-mistoqsija hemmhekk tal-10.
Naħseb dik il-mistoqsija tfakkarna illi il-narratur jaf li qed jikteb, jaf li qed jirrakkonta u jaf li kull kelma li jażel hija għażla, li kull kelma li jikteb hija għażla. U kontinwament b'mezzi differenti matul ir-romanz ifakkarna biex inħarsu lejn il-kidba tiegħu bħala kidba li hija kidba konxja, li hu konxju tal-att tal-kidba. Din l-autokuxjenza tiegħu. Araw din l-istrateġija u hekk l-użu tal-plural, qabel semmejna l-pezza, semmejna drab, daw kollha drab wieħed, kollha l-istess daw il-karattri, u hekk juża teknika letterarja oħra biex juri li dawn huma kollha karattri l-istess, li dawn il-karattri huma kollha l-istess tip ta' nies. Daw Girgorijiet, Kalanċijiet, Masijiet, Wiżijiet. Hawnhekk jivventa kelmiet permezz tal-plural, jagħti plural lill-isem, lill-isem propju li normalment ma nagħtuhx plural, u l-effett ta' dan il-plural huwa illi juri in-nuqqas ta' individwalità ta' dawn il-karattri. Il-fatt li huma kollha pezza waħda. Araw l-użu tiegħu tal-kelma intelligent, kif semmejna qabel il-kelma espressjoni hawnhekk għandna l-kelma intelligent għal-singular, intelligenti allura mbagħad tkun il-plural. U hawnhekk għandna in-narratur li jsir iktar gwida minn qatt qabel. Diġà għamela ta' gwida biex jiddeskrivilna wieħed mill-karattri lil Grigor. Hawnhekk issa irid letteralment joħodna mixja. Nistħajjel issa li l-qarreja jridu jafu fejn qegħdin jitkellmu dawn il-personaġġi tagħna. Mela, ejja nurikom. Nitkellmu u nimxu il-qudiem mela u waqtaw fejn u waqtaw intom fejn. Speċi jrid jinvolvina, jrid imexxina. Għal darb'oħra tifakkarna, qed jirrakkonta, għal darb'oħra jfakkarna illi ir-rakkont tiegħu huwa rakkont suġġettiv. Skont il-perspettiva tiegħu, skont l-idea tiegħu. Ħarsu miegħi b'moħħkom lil hemm. Araw il dik il-qabda rħula ma' ġenb xulxin rajtuhom? U dan kif wieħed jista'na, eċċetera, eċċetera. Araw il-repetizzjoni ta' bla hawnhekk. Araw kif din il-repetizzjoni ta' bla tilħaq il-climax tagħha, le? Bla skola. Daw in-nies li se jmorru l-Amerika huma bla skola, bla den, bla sena, bla xejn. Kif tista' tkun bla xejn? Tant m'għandhom xejn daw illi dawn huma bla xejn. Ma jistax ikollok xejn iżjed minn hekk. Feliċ huwa l-aħjar u l-aktar intelligent fosthom. Feliċ huwa dak illi se jirrappreżenta l-aspirazzjonijiet tan-narratur. Feliċ huwa probabbilment dak li dejjem xtaq ikun magħmu. Dak li bil-ftit skola li jaf jitgħallem ferm iżjed, imur barra, jitgħallem ħafna u effettivament fl-aħħar mill-aħħar jibqa' barra. U jgawdi mill-avvanzi li qed isiru barra u mhux ikollu jerġa' ikollu jiġi lura Malta u jibqa' biex ngħidlek fost id-driewex. Hemm ħafna referimenti fir-romanz għal moment għal elementi fl-istorja dokumentata, għal personaġġi rajna l-Basca da Majo qabel. U hawnhekk hawn riferiment għal famuż Proġett Bejjer li se jsir storja fir-romanz. Il-Proġett Bejjer li se ngħidu kelma fuqu li kien parti eventwalment kien parti mill-programm tal-Partit tal-Ħaddiema ta' dan Gaudenz Bejjer. Imma raw ukoll riferiment għal Orlando tal-Labor.
li kien jimporta il-whisky magħruf bħala Gaelic. Orlando tal-Labor, naturalment qed jirreferi għal Jose Orlando, illi fil-gazzetti il-kotra fil-gazzetta l-kotra li kien involut fija kien iġib ir-riklam tal-whisky li kien jimporta. Imma ħaġa interessanti 1930 hawnhekk araw il-familjarità tiegħu ma' xi ħadd bħal Jose Orlando, il-qrubija tiegħu ma' xi ħadd bħalu. F'dan kien iż-żmien li fih kienet jippubblika l-artikli tiegħu wkoll fil-gazzetta il-kotra li għad il-gazzetta li qed naraw hawnhekk. Araw ir-riklam tal-Gaelic hawnhekk din 9 ta' Lulju tal-1931 fi żmien meta kienet jippubblika romanz ukoll magħmu isfennet fuq il-lamin għandkom ir-riklam tal-Gaelic. Gaelic Whisky J. Orlando Smith. Giuseppe Casarpolicino jinnota li fis-snin 20 daħlet din il-moda li n-nies ċerti figuri idaħlu t-tieni kunjom. Giusello sar Giusello l-Mercer, Jose Orlando sar Jose Orlando Smith u l-bija. Kien hemm jisu din it-tendenza, kien hemm din il-moda. Hawnhekk u din meħuda mill-ktieb tal-personaġġi nitkellmu ftit fuq il-proġett ta' Bejjer. Dan kien proġett propost minn Gaudenz Bejjer fl-ewwel snin tas-seklu 20 li kellu joffri xogħol lil eluf kbar ta' Maltin permezz ta' sensiela ta' proġetti ta' siwi kemm mat-tisbieħ ta' gżejjer kif ukoll bris il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Fil-biografija tiegħu ta' Mamo, Ġwan Mamo ħajtu ħilietu, Francis Gallia jispjega li l-miri ta' Bejjer kienu li l-gvern jiġġieled bis-serjetà tal-problema tan-nuqqas ta' xogħol billi joħloq qatt ta' impjiegi u jsib soluzzjoni għall-immigrazzjoni li kienet qed tattira lil qatt kbir ta' żgħażagħ b'saħħithom. Bejjer rrid li s-sidien jaqilbu r-raba tagħhom minn Bali għal Saqwi li jsib proġett biex jinġabar l-ilma tax-xita u tal-widien f'Ġubjuni u jissaffa l-ilma ta' drenaġġ. Araw kemm kien qabel żmienu xi ħaġa li issa nagħmlu aħna llum u li madwar 48,000 tomna moxa u xari abbandonat jitħawlu b'siġar bħaż-żebbuġ il-ħarub u l-qus li l-frott tagħhom iħalli lieh. Gaudenz Bejjer rrid ukoll li jitħaffru żewġ mini taħt il-belt Valletta li jaqdu l-port ta' Marsemxet mal-port il-kbiru li jinbnew kwartieri residenzjali b'appartamenti, garaxxiet u lukanda, skola u suq fl-inħawi tal-Fosos tal-Furjana. Proposta oħra kienet li jitranġa bib il-belt. Timbena fonderija, jikbru it-tarznari u jitlu wkoll għall-bini ta' bastimenti żgħar it-tarznari tagħna. Bejjer kien iddiżappuntat ħafna li l-Gvern Imperjal Ingliż tal-1912 u lanqas il-Gvern Malti ta' snin 20 ma wettqu dawn il-proġetti. Jidher li l-Partit Laburista daħħal il-proġett ta' Bejjer fil-programm tiegħu għall-elezzjoni tal-1927 u f'din l-elezzjoni kien kiseb 14% tal-voti u daħal fil-gvern speċi mal-Partit Kostituzzjonali ta' Strickland f'dak li baqa magħruf bħala il-Compact. Il-Partit tal-ħaddiema kien jappoġġja lill-Partit Kostituzzjonali fil-gvern ma jidhirlix li kellu ministri u forsi għalhekk ċerti affarijiet ma setax wettaqhom. Innotaw ukoll mela mmorru lura r-romanz, innotaw ukoll il-mod kif jiddeskrivi lil dawn il-karattri li kontinwament semmejna Jobs u Jidaw jiddeskrivihom bħala xkuma tal-Baħar Mediterranju għaliex għax waqt li ħafna drabi l-letteratura tagħna tippreżenta l-Mediterran bħala kważi ġenna tal-art. Mamo jippreżenta l-Mediterran bħala l-baħar tal-arretratezza, il-baħar tan-nies li baqgħu lura, il-baħar fejn in-nies jaħdmu u jmorru minn posta ieħor bil-ħmir letteralment.
Innotaw ukoll kif wara il-kumment tiegħu li huwa ġudizzju huwa kumment suġġettiv, in-narratur jiftakar speċi jimmarka li jrid imur lura l-istorja tiegħu jgħid intant u di xi ħaġa li għamel regolarment fir-romanz xi ħaġa li studja wkoll Bernard Micallef f'wieħed mill-istudji tiegħu dwar dan ir-romanz. Intant, ma li dan l-akrux mar għal din intant ma li dan l-akrux mar għal din l-espressjoni. Akrux, kif nispjegaw fil-glossarju huwa xieħ ma għadda mkebbeb imma għadu f'saħħtu. Iktar xeni, iktar elementi minn din ix-xena. Innutaw hawnhekk it-tlet għajtiet tal-biss. Biss jiġri huwa meta ikollok spettaklu u l-udjenza titlob illi per eżempju kanzunetta tarġa' titkanta ngħidu aħna. Allora ikompli fakkarna ir-romanz illi din hija kollha reċta, dan huwa kollu spettaklu, dan huwa kollu att performattiv minnaħa tal-karattri. U fil-fatt hawnhekk jibdew kważi kantaw jgħannu le. L-azzjonalisti fil-fatt huma in-nazzjonalisti għax kontinwament ikissru l-lingwa bħalma jagħmlu bl-Amerika. Avviva l-alt aċetu, l-altu ċetu n-nies ta' pożizzjoni fis-soċjetà, il-Labour Party jsir il-Labour Patri, eccetera. Il-partiġanizmu illi jinħassew matur il-romanz. Iktar karattri hawnhekk u innotaw ukoll kif jikkummentaw anki fuq il-mod kif il-karattri il-isnu il-ħsejjes tal-lingwa. U hawnhekk il-komment li wieħed mill-iktar kumment importanti tan-narratur fuq il-mod kif qed jikteb ir-romanz, kif qed jirrakkonta r-romanz, aħna nistgħu ma nikdbux il-veru in-natural u fil-bidunet jibda natura, speċi n-natura tal-bniedem. Għaliex għax il-kelma natura u natural tfakkarna fl-idea tan-naturalizmu li kien tip ta' ħanajtek realizmu radikali fil-letteratura. Imma forsi l-iktar stqarrija importanti nistgħu ma nikdbux il-veru, speċi dan huwa dmir din hija responsabilità tal-kittieba li jirrakkuntaw ir-realtà. U fl-istess kien dan l-attakk kontra il-nies ipokriti illi joqogħdu jitkażaw bin-nuqqasijiet, bin-nuqqas ta' manieri, bin-nuqqas ta' edukazzjoni tan-nies li kienu bla skola. Dawk il-ftit nies ipprivileġġjati li joqogħdu jitkażaw imma li l-imġiba tagħhom hija imġiba ipokrita x'huma stess ħallew li l-bqija tal-poplu mingħajr edukazzjoni kellhom l-opportunità li joħolqu sistemi, joħolqu l-opportunitajiet biex in-nies komuni jitalmu, jmorru l-iskola, jkollhom edukazzjoni, jitalmu l-manjeri, ikun jafu kif għandhom iġibu ruħhom quddiem in-nies u minflok għażlu għax kien jaqblilhom dik hija l-idea li toħroġ mir-romanz, kien jaqblilhom iħallu lil min kien bla skola biex ikomplu jisfruttawh. Aħna nikdbu għamilu l-sin il-poplu biex xieraq sewwa li naraw li nħossu. Jalla jkollna dejjem il-ħila li nikdbuh. Il-ħila hawnhekk mhux biss il-kapaċità miktar u iktar il-kuraġġ. Inħallu l-dawn il-abalbu jħawdu bejniethom u aħna nieqfu nieħdu nifs. U dak huwa tmiem tas-silta li se niddiskuti hawnhekk. Għal darb'oħra, in-narratur li qed tifakkarna li qed jirrakkonta illi din hija azzjoni konxja tiegħu.
Grazzi tal-li segwejtu it-tieni parti ta' din it-taħdita. Infakkarkom li fl-ewwel taħdita nipprova nagħti l-kuntest illi fih jinkiteb dan ir-romanz u nirrifletti fuq dawk il-kwalitajiet li jidher li huma ta' fejda fil-mod kif qed jikteb ir-romanz Mamo u li rajnihom f'din it-tieni parti tat-taħdita hawnhekk. Importanti għal dawk li huma interessati f'dan ir-romanz illi jaqraw ir-romanz kollu għaliex hemm ħafna affarijiet illi jidru fl-ewwel kapitlu u se nibqgħu naraw matul ir-romanz imma hemm ukoll żvilupp fir-romanz huwa żvilupp interessanti immens u wieħed mill-iktar preġi, wieħed mill-ikbar preġi ta' dan romanz huwa fil-fatt il-mod kif ir-romanz jiżviluppa lejn l-aħħar naħseb li hija xi ħaġa pjuttost straordinarja. Nerġa' ntella dan l-iskrin. Grazzi u nawguralkom qari mill-isbaħ ta' dan ir-romanz.